11 ta' April, Santa Gemma Galgani Verġni, għexet bejn l-1878 u l-1903. Xebba qaddisa minn Lucca l-Italja li ta' 20 sena mardet bit-tuberkulożi fix-xewka tad-dar. Din il-marda it-tobba iddikjarawha inkurabbli, imma wara li talbet lil San Gabriel tal-Addolorata, Gemma fieqet għal kollox fl-ewwel ġimgħa ta' Marzu tas-sena 1899. Hawn hija talbet li tidħol soru mal-Passjonisti kif kienet ilha x-xewqa tagħha, imma t-talba tagħha ma kinitx milquha billi ħasbu li ma kellix saħħa biżżejjed. Minn dik l-istess sena beda jkollha ħafna esperjenzi spiritwali li kollha ġew eżaminati b'reqqa mill-konfessur tagħha Patri Ġermano. Għal 18-il xahar Gemma kellha wkoll f'idejha u f'riġleha l-istigmata il-pjagi ta' Sidna Ġesu Kristu u esperjenzat ukoll estasijiet u viżjonijiet. Fis-sena 1902 reġgħet rikbet marda qalila li wasslitha għall-mewt wara li offriet lilha nnifisha b'sagrifiċċju għall-midinbin, speċjalment għas-saċerdoti indenji. Santa Gemma Galgani mietet fil-11 ta' April tas-sena 1903 meta kellha 25 sena. Il-Papa Piju XII ikkanonizza fl-Absi tas-sena 1940. Sena wara ġew ippubblikati 23 ittra lill-konfessur tagħha. Daw juruna li din il-qaddisa sażuha bħala bniedma twajba, sinċira u ġeneruża, umli u dejjem lesta biex tobdil id-diretturi tagħha. Juru wkoll il-karattru ferriħi u s-sens komun tagħha u fuq kollox imħabbita lejn Alla u l-apprezzament tagħha għad-tbatijiet ta' Kristu għalina. F'xi pajjiżi Santa Gemma hija mfakra fis-16 ta' Mejju. F'Santa Gemma nilmħu id-tbatijiet li l-mulej tagħna aċċetta li jgħaddi minnhom b'imħabba għalina biex isalvana mid-dnub il-misħud. Qaddisin bħal Gemma, Santa Katarina ta' Siena, Padre Piju, Franġisku ta' Assisi u bosta oħrajn fehmu dawn id-tbatijiet tal-mulej. Intlew bi gratitudni kbira lejh. Tniktu għal fatt li ftit huma n-nies li jagħtu każ tas-salvazzjoni li Ġesu rrid iġibilna u xi prezz kellu jħallas għaliha. U ixxenqu biex huma wkoll ibatu mas-Salvatur jew bħal jippermettu lil mulej biex ikompli dak li beda fuq is-salib billi juża il-ġisem tagħhom. Xi mħabba kbira tqanqal imħabbiet oħra, x'offerta ta' mħabba bejn il-ħalliq u l-ħlejqa, u mbagħad bejn il-ħlejqa grata u l-ħalliq mhux apprezzat. U aħna qed naqdu bil-qalb id-tbatijiet tagħna ta' kuljum ma' dawk ta' Ġesu biex titkompla s-salvazzjoni tal-erwieħ anki fi żmien tal-lum jew ingergru noħduha kontra Alla u ngħixu qisna nies bla tama. Il-Qaddiż Papa Ġwanni Pawlu II fl-Udjenza Ġenerali ta' 19 ta' Ottubru tas-sena 1988 dwar il-valur ta' tbatija u l-mewt ta' Ġesu Kristu jgħidilna hekk. L-oġġett ewlieni tal-istudju u tar-riċerka kien u dak tal-valur tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu fir-rigward tal-fidwa tagħna. Ir-riżultati milħuqa dwar dan il-punt, barra milli wassluna li nkunu nafu aħjar il-misteru tal-fidwa, servew biex jitfgħu dawl ġdid ukoll fuq il-misteru tad-tbatija umana li dwarha setgħu jiġu skoperti dimensjonijiet mhux maħsuba ta' kobor, ta' skop, ta' fertilità, minn meta sar possibbli il-konfront, anzi il-kollegament tagħha mas-salib ta' Kristu. Nerfgħu għajnejna qabel xejn lejn dak li hu imdendel mas-salib u nistaqsu lilna nfusna min hu dan li qed ibati. Dan huwa l-iben Alla
li bentalla li ħafuqu d-batija umana u għamela mudell divin għal dawk kollha li jbatu, mod speċjali għall-insara li jarfu u jaċċettaw fil-fidi is-sinifikat u l-valur tas-salib. Il-Verb inkarnat bata skont il-pjan tal-Missier ukoll sabiex aħna nkunu nistgħu insegwu il-passi tiegħu. Bata u għallimna nbatu. Dak li l-aktar jispikka fil-passjoni u l-mewt ta' Kristu hija l-konformità perfetta mar-rieda tal-Missier, b'dik l-ubbidjenza li dejjem kienet meqjusa bħala id-dispożizzjoni l-aktar karatteristika u l-aktar essenzjali tas-sagrifiċċju. San Pawl jgħid dwar Kristu li huwa għamel lilu nnifsu ubbidjenti sal-mewt tas-salib. Filippin kapitlu 2 vers 8. Fil-Ġetsemani naraw kemm din l-ubbidjenza hija doloruża. Missier, jekk kienu possibbli, bijat minni dan il-kalċi, imma mhux dak li rrid jien, imma dak li trid int. Mark kapitlu 14 vers 36. Dan kollu għal imħabbitna biex jagħti lil bnedmin id-dimostrazzjoni deċiżiva ta' mħabbtu, biex ipatti għal dnubietna u joħodna lura mit-tifrix lejn l-għaqda. Dan kollu għaliex fl-imħabba ta' Ġesu tirrifletti ruha l-imħabba ta' Alla lejn l-umanità. Quddiem dan il-misteru nistgħu ngħidu li mingħajr id-batija u l-mewt ta' Kristu l-imħabba ta' Alla għal bnedmin ma kinitx tintwera fil-profondità u l-kobor kollu tagħha. U min-naħa l-oħra id-batija u l-mewt saru bi Kristu stedina, stimolu u vokazzjoni għal imħabba aktar ġeneruża bħalma seħħ għal tant qaddissin li b'mod ġust jistgħu jkunu definiti bħala eroj tas-salib u bħalma jseħħ dejjem f'tant kreaturi magħrufin u mhumiex li jafu jqazzu id-batija billi jirriflettu fihom infushom il-wiċċ mimli feriti ta' Kristu. Hekk dawn jassoċjaw ruhom mal-offerta fed-dejja tiegħu. Niraqdu ma' Katarina ta' Siena u ma' tant qaddisin tas-salib, fosthom anki Ġemma Galgani, ma' dan il-feddej tant ħelu u tant ħanin li l-istess qaddisa minn Siena kienet issejjaħlu Kristu maħbub. F'qalbu minfuda hemm it-tama tagħna, il-paċi tagħna. Talba. Aziza Santa Ġemma Galgani li bimħabba lejn Ġesu sofferenti u lejn l-umanità aċċettajt li tilqa' fik innifsek il-pjagi divini tas-Salvatur tagħna. Nitolbuk tinterċedi għalina biex aħna wkoll nilqgħu bil-qalb id-dbatijiet li ngħaddu minnhom tul ħajjitna u nagħtuhom l-istess skop li tajthom inti, dak li jgħinu fis-salvazzjoni tal-erwieħ immortali. Amen.